Illum kważi ma dassir l-ebda distinzjoni fl-opportunitajiet tat-tagħlim u dan għaliex kulħadd jirrikonoxxi dritt ta' edukazzjoni ugwali għal kulħadd. Meta ngħidu inklużjoni nifhmu edukazzjoni. Ħafna nies iħarsu lejn l-inklużjoni bħala xi ħaġa ekstra jew xi sforz ekstra li l-iskola trid tagħmel biex tinkludi t-tfal b'diżabilità. Le, l-inklużjoni hija kull inkontru mad-diversità. U l-edukazzjoni hija propju dan, l-edukazzjoni hija kif l-inkontri tagħna mad-diversità jsiru inkontri edukattivi. Mela ma jistax ikun hemm edukazzjoni mingħajr inklużjoni. Dik l-edukazzjoni tkun falsa u superfiċjali. Mela biex ikun hemm edukazzjoni vera, irid ikun hemm l-inklużjoni, ġifieri laqgħa mad-diversità, u meta nitkellmu mad-diversità ma' kull tip ta' diversità, mhux biss ta' diversità li naraw fil-kotba, imma diversità li naraw fir-relazzjonijiet. Mela diversità fil-kulturi, fir-reliġjonijiet, ideoloġiji, gender, kull tip ta' diversità, għax dik id-diversità hija riżorsa importanti biex tgħallem lit-tfal tagħna. Fil-passat, tfal li kien ikollhom xi forma ta' diżabilità kienu jintbagħtu fi skejjel speċjalizzati. Illum il-ġurnata nsibu tfal b'diżabilità fl-iskejjel kollha, fejn dawn jingħataw l-istess tagħlim, b'aċċess għar-riżorsi kollha u l-faċilitajiet bħal tfal oħra. Iżda dawn it-tfal b'diżabilità fiżika qed jingħataw xorta waħda l-attenzjoni li għandhom bżonn fl-iskejjel tagħna. Hawnhekk fil-domanda tagħmilli qegħdin ħanerġgħek narġgħu niżolqu li l-inklużjoni hija rigward id-diżabilità fiżika. Kif qed qabel l-inklużjoni ma tfissirx biss id-diżabilità fiżika, imma tfisser kull tip ta' inklużjoni fejn tidħol id-diversità. Biss imma la darba saqsejt id-domanda inħawwiġbek ukoll. L-inklużjoni fejn id-diżabilità fiżika qatt ma tista' tkun biżejjed għaliex id-diversità fiżika hija parti wkoll mid-diversità tal-personalità u tal-kultura tal-persuna. Mela allura l-inklużjoni hija dejjem proċess. Qatt mhuwa biżejjed l-azzjoni ta' inklużjoni hemm bżonn ninkludu iżjed u hemm bżonn naħdmu iktar biex l-iskejjel tagħna u l-oqsm edukattivi tagħna jkunu dejjem iktar inklusivi. Tajjeb li nifhmu l-fatt li meta tfal jitgħallmu flimkien, dawn mhux biss ikunu qed jingħataw l-istess opportunitajiet, iżda jkunu qed jitħaltu flimkien u jidraw jirrispettaw id-diversità. F'pajjiżna llum insibu li l-inklużjoni mhijiex biss għal tfal bi bżonnijiet speċjali. Insibu tfal ġejjin minn pajjiżi differenti, b'kulturi u twemmin differenti. L-inklużjoni kif tgħin l-iżvilupp mentali u soċjali ta' tfal mhux biss ta' dawk bi bżonnijiet speċjali. Kif għedna, l-inklużjoni tgħin fl-iżvilupp mentali u soċjali ta' tfal għaliex l-inklużjoni toffri sors edukattiv. Meta aħna nintaqgħu mad-diversità, aħna qegħdin nitgħallmu. L-ewwel pass li tifel jew tifla tagħmel meta tmur l-iskola, l-ewwel darba li ħatmur skola, l-kindergarten, ħafna drabi hija esperjenza ftit traumatika, ħatikpi, ħatiqata. Għaliex għax ħirġa' mill-fost tal-familja biex tmur tintaqa' mad-diversità li ħassib fil-klassi tagħha jew tiegħu. Imma dak il-proċess huwa proċess importanti ħafna għax permezz tiegħu dik it-tifla u t-tifel qed jintaqa' mad-diversità ta' kulturi, ta' reliġjonijiet, ta' idejat, diversità ta' intelletti u permezz ta' dawn l-inkontru it-tifel u t-tifla tagħna qegħdin jitgħallmu dejjem iktar. F'dan il-programm tkellimna dwar l-importanza tal-inklużjoni fl-iskejjel, kunċett li llum kull ma qed imur qed jindara, b'mod partikolari mit-tfal. Se nagħlqu dal-programm bi ftit pariri immirati lejn l-adulti. Fuq il-postijiet tax-xogħol tagħna u fil-postijiet li nifrekwentaw, kif nistgħu nimplementaw l-inklużjoni u x'benefiċċji nieħdu minnha? Biex nimplementaw l-inklużjoni ridu naraw il-benefiċċju l-ewwel tal-inklużjoni. Id-diversità ġib ħafna benefiċċji magħha, benefiċċji ta' diversità ta' idejat, tistimula l-ħsieb kritiku, tistimula l-ħsieb kreattiv. Mela allura fil-postijiet tax-xogħol rridu nimplementaw l-inklużjoni billi l-ewwel inħarsu lejn ir-riżorsa li d-diversità toffri lill-postijiet tax-xogħol tagħna. Aħna nafu qegħdin nixu f'dinja globalizzata, f'dinja ta' bidliet kontinwi. Mela allura diversità hija neċessarja xi diversità hija dak l-inkontru dinamiku bejn ir-relazzjonijiet li jipproduċi l-kreattività, li jipproduċi l-ħsieb kritiku. Minn hemmhekk imbagħad iridu nitilqu nsaqsu mistoqsija pratika.
kif il-postijiet tax-xogħol huma aċċessibbli għal kulħadd. Kif is-sistemi tal-postijiet tax-xogħol huma aċċessibbli għal kulħadd. L-aċċessibilità hija pratikament l-ispazju biex kulħadd ikun jista' ikun komdu ħalli jipproduċi x-xogħol tiegħu.